Il-Pulizija tinvestiga skema tal-enerġija li tingħata mill-Gvern, eżattament mill-Malta Enterprise wara li kienu nnutati numru ta' regolaritajiet. Jinvestiga dan il-każ hemm ukoll il-Kumitat Intern tal-Awditjar. Minħabba dawn l-investigazzjonijiet il-Malta Enterprise ħabbret li sospendiet din l-iskema tal-enerġija. L-Energy Grant Scheme kienet skema li minna jibbenefikaw in-negozji li jiddeċiedu li jinvestu f'mezzi alternattivi ta' enerġija bħal solar heating u teknoloġiji li jaħdmu bir-riħ. Dan bilan li jitnaqqas il-kont tad-dawl fil-waqt li jiġu salvagwardjati ir-riżorsi naturali. Permezz ta' din l-iskema n-negozji setgħu jieħdu lura 50% tal-investiment li ma jaqbiss il-200,000 euro. Fl-aħħar 3 snin ibbenefikaw minn din l-iskema 264 kumpanija, b'total ta' 15 miljun euro fajnuna. Iżda minħabba investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar ir-regolaritajiet ta' kif ingħataw dawn il-flus, issa din l-iskema tinsab sospiża u għad m'hemmx data meta ser terġa' tibda topera. Il-Malta Enterprise ħabbret li n-negozji li kienu qed jistennew li jingħataw l-għajnuna ser jiġu informati b'dan l-iżvilupp fil-waqt li skużat ruħha tal-inkonvenjent. Dawn l-irregolaritajiet saru pubbliċi ftit jinbiss wara li Alan Camilleri ma baqax chairman tal-Malta Enterprise.